Is-sera ta' tajba nilqakom għal prime time, nibda billi ovvjament nawguralkom hekk lejlet il-Milliet mill-Isbaħ, grazzi tal-li għażiltu li tibdew din is-sera ta' speċjali magħna ta' prime time. Illum mhux qiegħed waħdi, anzi qiegħed mal-aħwa kollha benzina. Nilqakom għal prime time, isma' kif qegħdin kollha hekk u qegħdin skierat jekk isna lezzjon, ħana nagħmlu naqra s-senja mal-ajr. Doriti Bezzina, present. Francesca Bezzina. Present. Gianluca Bezzina. Present. Bezzina Joseph. Hawnu. Present. Bezzina Paul. Oui. Bezzina Samaria. Presente. Bezzina Vincien. Hawnu. Isma, allura minnkom minnu huwa l-kbir? Dorothy. Dorothy. Le. U minnu żgħir, Dorothy? Francesca, da vera. Francesca. Ġifri dwar, bejnek u bej Francesca, kemm hemm żmien? 12 sena. Ovvjament żgur tiftakarha titwiela tin-Franceska. Kważi kollha niftakarhom itwieldu. Imma l-kbar eżempju Gianluca u Samaria tiftakarhom. Sa Gianluca niftakar, Samaria leħx bejn u bejn Samaria sena hemm. Però niftakar kważi il-memorja pjuttost vivida ta' kull wieħed minnhom niftakarni sejra l-isptar nara. U tiftakar meta l-mamu u d-dad kienu jgħidu lek isma' ħajkolna baby ieħor eżempju. Iva, ma niftakaromx jamluwa bi kbira ħafna, imma dejjem kien ikun moment ta' ferħ għalija li ħansir naf li għan il-xi ħija jew oħti oħra dal-waqt. Jien għandi kurzita fuq il-karozza tal-familja, eżempju sam, meta kontu tfal, kif kontu toħorġu kollha f'daqqa? Niftakar darba il-mami d-dedi kienu żammewna m'għandna n-nit, kienu sifru, U f'daqqa waħda narawhom ġejjin lura b'dil karozza kbira lina dak iż-żmien kienet enormi 7-seater u f'daqqa waħda niftakar kienu ġew marru overland biha ġew u somma konna b'xi mod konna noqogħdu erba' fin-nofs li ta' wara. Il-mabi min jaf kemm il-darba kienet totkom. Iva. Dik dejjem niftak anke meta konna nsifru f'daqqa żgħar. L-iktar il-baħar. Meta konna nkunu l-baħar, dejjem ħanara fejnu, kulħadd. Darba l-mamma kienet irrakkuntat l-istorja li xi ħadd minnkom kienet nesiet fil-karozza, lil min kienet nesiet. Lilek. X'kien ġar eżatt? Ma dak ta' fint. Kuna tissuq fil-għaxija u tara xi ġiex ġenituri għajnin mejta qed iġorru tfal wieħed wieħed lejn il-karozza. Sa tista' timmaġinaw mew missieri irdu jerfgħu seba' mill-karozza. U għed ikbar mill-liħor. Kolla minn ġod il-karozza li għedna f-semmejna, vera. Bitterfa. Kella s-sejt fuq wara jinżlu għek biex nqod. U jien kont propja riqet. Fuq wara net. So, daħlu l-kulħadd daw. U ta' fed intnej, xaħat t-daħħal dak, xaħat t-liħor. U mbagħad, lesti, u missieri mar idaħħal karozza fil-garax. Minna liħ li daħli ta' kelma, minna liħ li daħli ta' kelma. Eżak, U daħħa karozza sakkar u reġa ġiddar. U mi missieri tefawna kollha fis-sodod u ma ħaslu snienhom u taf x'int ta' qabel tidħol torqod. Missieri daħal jorqod u ommi ta' kull lejl tmur tagħmel ronda u jgħid. Kienet totkom qabel tort. Mela, mela, biex tara kulħadd raqad, kulħadd sew. U marret u għarriet u jinkont l-axħar wieħed. Joseph fejlu. Joseph fejlu fil-karozza u kalla nizzalla liħ. U ntebħu dak il-ħin. U marru jġru. Ġifieri qasam il naħseb 5 minuti fil-verità. Fil-verità, u sprobli kont riqet. Riqet kont. U riqet. Vincent, għallu li li jinti tur leader tal-familja. Tur leader, insomma, ma jena ħafna organizza ħafna s-saffar. Kif jirnexxilek issib id-data li tkunu tistgħu kollha? Ħanajdek, ġerment naħdmu dak kważi kulħadd jaħdem. Kważi ħafna minna għandna shutdown ngħidu dik il-ġimgħa ta' Santa Marija tax-shutdown. U kemm tkunu nisfru? Aħna kollha u bla rajjes bla tfal issa. Iġifieri pratikament tkunu. Kollha. Kontinġenti. Xoħol xi għaxin għan agreement ma. Ara suġġeħ taras biex issib. Charter, charter jew jkun plan. U Vincent bħala attivitajiet u hekk x'ikolkom f'daw it-tul. Ġerment ara, nitilgħu ma nkunu ppjanajna xejn. Dakinhar ngħidu x'għamlu llum. U nivvintaw daqqa rafting, daqqa morru hikes, minn kollox daqwa li
fil-kampanja ungawdu l-xurxin. U Vinci Angeli, kollok xie complaints allura minn dawn? Le, ta. Le, iġbrek nitħol fuq TripAdvisor fuq il-profile tijak, 5 star għansi. Turs ta' kwalità. Jemi konna dawk situazzjoni interessanti, darba waħlet innarrota ta' karozza fil-ramel, darba ġrit warajna baqra. Dejjem. Għandkom esperienzi biex tiktbu ktieb żgur. Iġbrek minn hawnhekk ara tajkom naqas punt li forsi l-milet li ġej tiġu bil-ktieb. Fran, tkun iż-żejra minn sebaħwa. Yes. Vantaġġa tkun il-fessuda u żvantaġġa tkun il-vittma? Ara, ftit bitnej, jiena fessuda u nfisset. Fis-sens li fessuda issa xi jaraw uħud ukoll jaraw li ma jkun joqosni xejn u hekk. Ma nfisset. Fis-sens li jiena nisajrilhom jekk il-ħadd li ħoss. Isma' Fran, bejniet nistaqshom mhux qed jisimgħu daw, issa qabdu jiżżewġu, qabdu jitilqu, u ovvjament id-dar qabdet tikwieta. Aħjar jew le mal-qabdet tikwieta d-dar? Isu qatt ma kwitat, to be fair. Forsi għal dak iż-ġieli nsertaw, pereżempju, jien mam u d-dedi biss qed niklu flimkienek u ngħidulhom naħs iskom għandkom only child vera tkun weird. Imma tant naħseb aħna kollha vera marbutin ma' xurxin u kollha kemm aħna marbutin mad-dar illi kollha kemm huma dej make it a point illi jisu anke tliet darbiet fil-ġimgħa jiġu. So għażituni ċans sa' ċertu punt l-immissjad. Le, ġifi, thank God. Min tasbul ħajtlaq l-aħħar mid-dar imma? Jielu. Franġeska tkun l-aħħar waħda li titlaq. Id-disrejt il-kelb naħseb. Kelb probabbli. Għax iż-żajra wkollu. Minħabba fl-artrite, il-ġogi affettwati jibbiesu u l-movimenti jisiru tadbatija. Flexisep jillubriga l-ġog u bekk jelimina l-ġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Staqsi għal-Flexisep għand l-spizjar. Għanirgbu naqra Time Machine, għamorru l-ura ftit snin, rajnikom fil-finali tal-Multa Eurovision Song Contest kollha f'daqqa, ħanaraw fil-mazzej. Emmek sitta kontu, minn kien hemm nieqes iġveri? Emmek kien hemm Joseph fil-filmat, imma propjament kanta Paul fil-verità mbagħad. Ma rixtin sa' sekondu Eurovision hemm ir-regola li ma sax kun kemm sitta fuq il-park. Eżatti. Mela, fil-Eurovision hemm regola li kemm sitta fuq il-park. Ma ħasbuwiex Paul di qabel. Mela, fil-Eurovision hemm regola li tkun sitta allura x'għad kellu jeqpa' barra. Imma ma baqax Paul, baqa Joseph barra. Imma hemmhekk kien hemm Joseph. Għax jibqa' jiena dik iktar deċiżjoni tiegħi kienet. Però. Ħadtu li d-domanda minn ħalqi għax kont se jgħidulkom kienet faċli u diffiċli. Inti ppreżentajt ruħek jiena ma nkunx hemm. Kif hemm Joseph? Għax Paul dak iż-żmien kienet jistudja Leeds, allura meta Paul kien ikun barra konna ġibu l-Joseph. Jirriflejsi naqra. Bħal dal-Paul iċċi li jkollhom id-dabbil. Eżatt, ikollok id-dabbil. U ġvera. Ġan, illum il-ġurnata inti missier, ovvjament għandek żewġ tfal, tista' tesperjenza, ovvjament ommok x'kienu esperjenza u b'seba' tfal. Ekku, un-esperienza u napprezza nistanajt, għalix izu napprezza kem fihom xogħol it-tfal, u jgħan għandi t-nej biss u għadhom żgħar u diġà fihom ħafna xogħol aħseb wara. Imma timmaġinak bħal missier eżempju b'seba'. Għana jtek, ommi ommi missieri bdew żgħar ħafna, ġifieri ommi iż-żewġa ta' 19 u kellha l-dori ta' 21, ġifieri bdew żgħar, aħna bdejna ta' 29, 30, ġifieri kważi impossibbli jkolli seba', però kiku kelli għan idu jistaj kolli quintuplets, nħu għost, per eżempju. Għax jibdaw jizdidu malajr iktar. Isma ġan, allur issa bħala, ad eżempju, jum il-miliet, min jaf id-dar l-ammont ta' regali li jkun hemm daqs kemm qegħdin nies. Ekku, aħna isu kull sena qabel konna nagħtu regali żgħar xulxin u issa isu biex number one nagħmlu naqra hype. U tu isu nagħtu regali forsi iktar bis-sens il-xulxin, se nagħmlu Secret Santa. Qegħdin 16 bejnietna, jiġifieri Secret Santa tagħmel sens ħafna. U hekk
Iżu fil-ħoddu kuna m-attivita ħelwa għadda, għalix Vinci għanna għen dejjem t-organizzana. Fidej t-organizer. Bara li feri tajba ħafna, organizer u kol. U għallura, iżu n-għoddu kind of nimitaw il-xurxin, iżu jek jenħanat il-rigal, ħan jimita l-min ħan tiħi il-rigal. Issa zambik u għandak il-pol. Kif timitaħ l-pol? Deħal id-dar kollu trapp, Alessa. Alessa, Alessa, kisgur. U inti, Paul, kif timitaħ il-ġalluka kieko? Ġalluka, isu, mill-laħwa kolla l-iktar diffiċli naħseb biex timitaħ. Ma naħseb kelli nimitaħ, nimitaħ hekk. Għax the smiling doctor, uġ vera. Għax għandu ġif, faw. Paul, dakinar li ġalluka rebaħ l-Eurovision, il-finali ta' Malta. Kellek feeling l-ħajmur, tajjeb? Le, xej? Tant, jina kont, dakizmin kont għanna mell-eżamijiet tal-Università u niftakar kont, jien kont nistudja fuq, Joseph kien nistudja esfel. U kullħat kien mara l-Eurovision li fino Joseph, biex tara ġivi. Għaj t-studja u d-dar? Ej, u Joseph etlu, għax Joseph ma jdejqux l-istorbju, ma jdejqux għat-istudja, allora jistudja bil-television għad-dej, jien l-oppost. U għatlu kif tiġi ta' Doriti u kif tiġi ta' Gianluca, jgħat li unni ġinarom. Rajtom insomma, bat dawitu il-vot, bdejt najt li laqaw daw. U rajt jgħu, xorbu. Kif għet jifutaw l-ulda? Għaw xaġat intem, bivur. Ma jgħu. Ma ċamilt, tipo kif rebaħ, ċamilt bajt id-dar. Le, lex bajt id-dar. Għadak il-ħin, kont helpless, għax la kont insu, speċ ta' konna fl-jem baz gbir, emmek, u jienu Joseph għedin id-dar u għetni til-fuħ, U għedna tajt n-nibbukjaw teksi, un-bat ċempilna l-papa, u ġi, xkanat, għalina bil-karotza, għadna l-ura. Morna l-parti. U morna l-parti. U kif rajt, il-ġalluka xetlu tipo? Xamilt bidej. Unnak ta' imżejna. Xamilt bidej, għalle. Għammur għal-waqfa zejra ta' reklami kif nġu l-ura jkun sar il-ħin biex tibda ċerimonja tal-awards. Allahu għabed zina, po għammek. Nilqakom l-ura unek għal-prime time l-edizzjoni speċjali tal-Lejlet il-Miliet, mhux qiegħed waħdi, qiegħed f'kumpanija tajba ħafna, qiegħed mal-aħwa Bezzina, jekk għadkom kemm tinaqdu magħna issa tliftu naqra konti interessanti, smajna kif Vincienne hija l-tour leader tal-familja, smajna naqra dwar kif Franċeska hija żejra tal-familja, eżempju taf kif jiġri smajna ħafna sejjer differenti, però issa jekk ma kontux magħna tortakom jekk tliftuhom dawn is-sejjer. Issa wasal il-ħin għall-ċeremonja importanti ħafna. Wasal il-ħin biex nagħtu bidu għal The Bezzina Awards. Hawnhekk quddiemna għandna ħames awards, dak ifisser li jista' jkun li xi ħadd minnkom, insomma tnejn minnkom jista' jkun li ħajtilqu bla award illejla, però jista' jkun ukoll li jtilqu oħrajn, ħafna oħrajn bla awards għax ikun hemm min jieħu awards doppji. F'idej għandi ħames paletti hawnhekk. Kull paletta domanda differenti, kull domanda titlu differenti. Ħana rawant minn ħajmur tajjeb. L-ewwel titlu wara tlaqna. L-iktar aġġib. Minnu l-iktar aġġib tal-familja Bezzina? Għal-votazzjoni trasparenti kulħadd jikteb quddiemna qiegħed. Ħa naraw naqra. Samaria, Samaria. Daħlu żewġ tliet voti għal Paul u erba' voti għal Samaria. It-titlu jmur għal Samaria. Definitely. Proset, proset, applaws kbir, grazzi, grazzi. Samaria, għalfejn taħseb li taħlilek? Ma nafx għalfejn. Oddieb għab mottajiet. Isma, imma eżempju għara laħat il-xerjaħ ma' Paul. Kejk għajdinna instance wahda fej Paul ħaqqo jina tal-award tal-aġeb, xamil. Għax Paul palissa għed jirranġa d-dar taf kif biex jitħol fija u xejn mod iġetaj. Aġeb bil-raġun. Isma, t-għedħax bil-għedħu għed t-ranġa dar il-ħat ma jġax xej tajja. Għanzi, laffarijiet, believe me, l-ħazina kolla jibdow jġu. Isma, u Samaria l-fej għallura Paul kien ħaqqa tal-iktar aġba. Għalxiex? Samaria, ek, minn du kien għedżajna għaf, ek, tifsil għaddi fer. Issa għandajt il-la saqaja barra. Veru, veru. U kolli ġibiri. Għakka narraġa ħatin. Isni, inni ma narra. Isma ġanta fx ma semmejniex, qabel ma komplu bil-awards, ma semmejniex iċċajta li kienu għamlu l-ek Samaria. Doriti, kena tamletile. Doriti u Karl Peċi, mes, tal-A-Levels. Nirakuntaw il-om, mal-Air Doriti, xamiltu l-ġallu
kienet jistenna li levels ovvjament bħafna ħeġġa bħal kulħadd u konna bdilnilu n-numru dak iż-żmien l-arus tiegħi ta' Karl illu minn raġel fil-mobile. Tommu terġa', tommu, li ħadtu l-numru. Ħadbuha sew. Asta jkun hija ta' tiegħi, jkun hija ta' toħti. U sew ta' parsi mill-mezzek u batnilu lej levels u insomma mill-nilu ftit li għadda u ftit li lef. U x'għamil ġan minn tex ta' fil-maddejċ? Kejt. Kejt? U x'kien għalbek? Għax, number one kont studijajt, nara mux ħazin, fimt. U tu rrit nidħol medicina, jek dakin għol mux kem, kollu xej għallaj bira, kem istrisi. U għallura. U x'kien għalbek imma li ċajta? Naħseb għax nofsi għalli u għadu. Għallaj tuħ nofsi għalli. Bki! Kattivi! Għalda kif jistajt repeti sena. Għalda rek għandi xe għord għall-iktar kattiva, le ma nix. Għanzi, l-għord li jmessuwa għal-kalmezza, minnu l-iktar. Billa għam għanikbu. Anka jien. Ok. Da bejt nejn. L-għana. Il-fast, il-fast, Joseph Vincien, Joseph il-fast, naħseb il-Joseph jgħidulu il-fast. L-award imur għal Joseph il-fast. Rosa Joseph. Isma' Joseph, għalfej jgħidulu il-fast. Fast. U minn minn dom għal ħilek tal-fast? Eċ, ġbir mi xol ġil-laqam tal-fast, laqas ġim il-familja. Imma stikja, vera. Kienu għet jistennew, naħseb jgħidulu. It-titlu li jmess, ħana rona għarant minn Serimur, it-titlu li jmess huwa tal-vanità. Minnu l-iktar vanitus mill-familja Benzina? Kif tistgħu taraw il-votazzjoni għall-apert ta' trasparenza, Samaria, Gianluca, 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 u żgur Gianluca ħajdu, għax hu l-unika wieħed ivvota lil Samaria, għax fili. Għalfejn jgħidu l-iktar vanitus? Għax biex naħna fotiex probabbli. Il-votazzjoni li jmiss, it-titlu li jmiss taqbel tal-aħħar. It-titlu li jmiss huwa l-bikkej. Minnu l-bikkej tal-familja Benzina? Bikkej. Bil-forx irdu nibbutaw għal xi ħadd. Naħseb iva. Dik kienet l-iktar waħda diffiċli. Għamma kien naraw Samaria, Samaria. Ma nafx, ma nafx. Samaria. Samaria. Jien naħseb meta ma jkun xaf il-min ħajtu, għetu għal Samaria. Gianluca. Gianluca. Samaria. Imma ti ħabata l-A-level. Eh, ħabata l-A-level, zbil. Samaria, wasallek it-tejt, l-prosek. Jina xielek. Issa t-għadu xtejru għax ħatmejr. Ħatitlaq bit-toqle minn għawek. Il-kassi jitalaġi f-tajjen. L-axħar iżda mux l-inqas titlu, ħana rawna għarant minn Senimur, it-titlu tal-Ala Bebu. Minnu l-iktar Ala Bebu minn familja Bezzina. Gianluca kien diġà les bil-votazzjoni qabel Maddalejn. Pol, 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 pol. Ħaqqek it-titlu. Żgur. Imputajt għal Janus. It-titlu tal-iktar Ala Bebu jmur għal Pol, però issa trid tirrakkuntanna għalfejn inti l-iktar Ala Bebu, hekk x'tagħmel. Naħseb kif nuħu l-ħajja. Ta' ġenerali naħseb. Ma tax nikkoppa fuq ħafna affajed, vera smajt li eżempju fuq id-dar u hekk pjuttost minket, imma naħseb in ġeneri fuq il-qija jinnaf ma tantx isni nikkoppa ġenerali. Tipo jekk jien varietu spol bil-kont. Fil-fatt qabel ġejnaw il-mami tatni istruzzjonijiet għal li ara li Paul u Joseph qaxru l-leħja. Infatti jem baqgħet hemmhekk. L-leħja baqgħet hemmhekk. Grazzi l-aħwa tal-li ġejtu hawnhekk lejla vera napprezza li sibtu l-ħin biex tiġu tnaqdu miegħi hawnhekk. Żgur li din l-enerġiva hekk sabiħa ta' bejniethom irnexxilkom tittrażmettuha lit-telespettaturi li qegħdin jarawna bħalissa nawguralkom il-milli titajpa naftit rigali żara għalikom biex nuru l-apprezzament tal-ġejt tiltaqgħu magħna. Il-lejla fil-fatt kollha kemm intom tużaw ħafna u l-vuċu għal grazzi għal Valda Pestils għalikom għandna numru ta' prodotti Valda biex kunu tistgħu tużawhom fil-ħajja ta' kuljum. Vera faċli biex ġeru għammakom kif għol, grazzi għalkun għalikom għanna varjetà differenti ta' prodotti kun li grazzi naħseb tistgħu tuħom il-Vincien biex li prepararkom li klalimis kif għol grazzi Francesca, sorry, kif għol grazzi għal vera għanna prodotti tipiċi malti kif għol grazzi
għal jowgiti, itte sessjoni ta' te ta' għada għara li klaħat kum fidejna, għax ħaj kon varieta sabiħa ta' tomid differenti zgurżan s-sibu t-tomma favorita. Grazzi, u lejli ta' jem. Lilkom il-telespettaturi, nawgurawkom lejli til-millit mill-lizbaħ, nil-taq ma' kum għada fl-4 u kwart ta' għarnof sinara, la' volja jum il-millit aħna nkunu għedin għonek u għada fl-axija fit-8 u kwart trasmissjoni ta' primetime speċjali ħafna xandir l-unur nejt li sejkoll li miħaj l-eċellenza tiegħu il-President ta' Malta flimkien ma' Sinjura Vella, sejrin nitkellmu dwar is-sena 2020, sejrin nitkellmu dwar il-memorja ta' żlozija tagħhom tul il-militijiet differenti u żvera, però fuq kollox sejrin nitkellmu dwar l-attività ta' nhar is-Sibt li ġej, l-istrina fejn aħna l-Maltin nuru kemm għandna qalbna kbira u żvera. Niltaqgħu għada sa dan it-tant il-kumplament tas-serata tajba. Ciao. Prime.